L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Azzjonisti Żgħar ippubblikat ir-riżultat ta' sarriġ li għamlet fost 3500 investitur. Sarriġ li sar bilan li l-assoċjazzjoni kollha stampa ċara ta' kemm, fejn u għaliex qed jinvestu l-Maltin biex tkun tista' toffrilhom aktar mezzi ta' serħan il-moħħ filwaqt li tajnhom jipprevenu r-riski. Il-President tal-Assoċjazzjoni Alfred Portelli spjega illi aktar minn nofs l-investituri jinvestu għal meta jirtiraw, filwaqt li terz oħra jinvestu għal dak li jista' jinqala. Innota wkoll illi aktar minn 80% tal-Maltin jinvestu f'investimenti lokali, bħal f'kontijiet bankarji, f'bonds tal-gvern u dawk tal-privat. Il-maġġoranza l-kbira tal-investituri meta jinvestu iħarsu l-ewwel lejn is-sigurtà ta' flushom jekk jistgħu jieħdu return sigur, mhux illi iħarsu lejn ir-rata ta' ritorn ta' imax. U deskriva dan l-istħarriġ bħala sors tal-litterizmu finanzjarju u għal se jsir issa li l-assoċjazzjoni għandha f'idejha r-riżultati ta' dak li deskriva bħala l-akbar stħarriġ li qatt sar f'pajjiżna fil-qasam finanzjarju. Aħna issa nibatu r-riżultati tiegħu lill-istituzzjonijiet finanzjarji, fosthom lill-brokers, ġifieri lill-Ministeru, nirringrazzja lill-Ministru tal-Finanzi li għaxbu jiġi wkoll u jitkellem fuq ukoll sabiex nkunu nistgħu illi nagħtu aktar tarif lill-investituri biex ikollhom dejjem ritorn aħjar kemm għalihom kif ukoll għal pajjiżna. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li dan l-istħarriġ informattiv huwa importanti għal pajjiż għaliex wieħed jifhem min u kemm qed iġemma' u jinvesti. Qal ukoll li l-informazzjoni fih se tgħin lill-Gvern ikompli jtejjeb ix-xogħol li diġà wettaq biex iserraħ ras lil min jinvesti. Għandna biss l-Uffiċċju tal-Arbitru Finanzjarju li wieħed jista' jieħu il-raġun tiegħu u kumpens permezz ta' dak l-uffiċċju. Għandna ħafna miżuri imma dawn ikomplu din l-informazzjoni jkomplu jgħinuna biex naraw x'miżuri oħra għandna nżidu biex insaħħu u naqsu ir-riskju għal min iġemma u jinvesti l-flus. Il-biċċa kbira li ħadu sehem f'dan l-istħarriġ huma investituri li għandhom aktar minn 65 sena. 65% ta' dawk li wieġbu huma rġiel u 30% huma nisa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.